Emanuel Gallia l-kunjatu tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delija reġa' ħareġ jikkummenta kontra tmexxija diżastruża ta' Bernard Grech u insista li qabel dan jitlaq mill-pożizzjoni li għandu l-affarijiet ma jistgħux jitjiebu. Fil-messaġġ fuq post ta' Facebook tad-deputat Awċi Alex Borg li għamel parti mill-istess fazzjoni ta' Delija, Emanuel Gallia ma qatx jomoda u talab għar-riżenja tal-kap attwali nazzjonalista. Minkejja dan enfasizza li dan għandu jsir mhux qabel jiġu preżentati r-rapporti finanzjarji tal-partit, xi ħaġa li baqgħet ma saritx mindu laħaq Grech fit-tmexxija 5 snin ilu biksur sfaċċat tal-liġi. Din mhix l-ewwel darba li l-kunjatu ta' Delija ħareġ jattakka lil Grech għan nuqqasijiet gravi fit-tmexxija tal-PN u reġa' tenna li l-partit fl-oppożizzjoni jeħtieġ direzzjoni differenti. Emanuel Gallia ddeskriva s-sitwazzjoni bħala tal-mistħija u dwar l-aspirazzjoni ta' Grech li jkun Prim Ministru li jmiss tenna li din fantazija assoluta u allura għandu jitlaq minn jeddu. U kummenta wara l-istħarriġ ieħor dak tal-Malta Today il-ħadd wera li s-sitwazzjoni qed tkompli tmur allar fil-Partit Nazzjonalista u baqgħet ma ħaditx ir-ruħ taħt Grech. Ta' min ifakkar li waħda mir-raġunijiet li kienu jinġibu għall-konġura kontra Adrian Delija fl-2020 ukoll kienet ir-riżultati mill-istħarriġ tal-opinjoni pubblika.